Ix-xogħol ta' konservazzjoni u restawr fuq il-kwadru tal-Madonna Ta Pinu ħareġ fid-der il-kuluri oriġinali tal-pittura iffirmata minn Amadeo Perugino. Interventi li saru tul is-snin bidlu wħud mill-karatteristiċi oriġinali tal-pittura li għandha aktar minn 400 sena. Dan il-kwadru kien skuru safrani, iżda wara ir-restawr mill-kumpanija Atelier tal-Restawro ħarġu ħafna dettalji li kienu intilfu. Dan il-lejer safrani li hemm fuq il-kwadru wara ħafna testijiet sibna li mhux oriġinali minħabba l-fatt li kien hemm ħafna layers ta' varniċ waħda fuq l-oħra. Ir-restawratriċi Valentina Lupo spjegat li qabel beda x-xogħol il-kwadru kien ilu kważi 3 snin jiġi studjat. Qalet li l-kwadru għadda minn diversi interventi ta' restawr li ħafna minnhom ma kinux dokumentati. L-unika dokumentazzjoni li nistabet hija tar-restawr li sar minn Carmelo Bonello fl-1933 qabel l-inkurunazzjoni. Apparti li kien natfu, kienet saret ukoll tila ġdida minn wara fejn it-tila l-oriġinali tweħlet fuq tila ġdida. Minħabba li l-kwadru kien ukoll fi stat ta' deteriorazzjoni. Amadeo Perugino pitter il-kwadru fuq 3 tili meħjuta waħda mal-oħra. Ir-restawratriċi rimarkat li kien hemm żoni fejn dawn il-ġonti jinfetħu. Għall-isqoff Mario Grek il-kwadru kif restawrat huwa l-istess kwadru li kienet tara Carmena Grima u li minnu l-Madonna waslet il-vuċi tagħha. Jiena nawgura illi kull min jirnexxielu iserraħ il-ħarsa tiegħu fuq dan il-kwadru jisma' b'widnejh il-kliem ta' faraġ ta' konsolazzjoni li taftat tgħidilhom. L-istudjuż tal-arti Sandro De Bono spjega kif mill-aspett artistiku dan hu kwadru partikolari ħafna għaliex l-artist ġej mill-periferija tad-dinja tal-arti u tpitter aktar minn 10 snin wara li Caravaggio kien f'Malta. Il-kwadru però qed jitkellem lingwa xi ftit differenti. L-ewwel nett il-kuntest huwa ta' kappella ġo għawdex riplarb illi dan il-personaġġ Pinu Gawċi qiegħed jitfa' l-enerġija tiegħu jagħti il-patronaġġ tiegħu biex din il-kappella tkun restawrata, tkun sostnuta u l-kwadru pratikament huwa l-aħħar jew wieħed mill-iktar proġetti prominenti li jaslu biex iżejnu din il-Knisja. Fi żjara tiegħu f'Malta 10 snin ilu il-Papa Benedittu XVI qal lill-Maltin biex jitolbu lill-Madonna Ta Pinu u jsejħula Sultana tal-Familja.